L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira tal-isem imqaddes ta' Ġesu biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej aħna u nagħtu ġieħ lill-isem imqaddes ta' Ġesu fit-tieba tiegħek għamel li dan l-isem ikun l-għaxqa tagħna fuq l-ard u lena sħiħa ta' dejjem fis-sema. Bibni Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru mimli bl-Ispirtu Santu qal: Kapijiet tal-poplu u xjuħ, la darba aħna llum qegħdin niġu mistoqsijin fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marid. U biex dan ġie mfejjaq, mela ħadd tkunu tafu intom ukoll u l-poplu kollu ta' Iżrael li fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, dak li intom sallabtu u li Alla qajmu mill-imwiet. Bih dan ir-raġel u hawn qudiemkom qawwi u sħiħ. Din il-ġebla mwarba minnkom il-bennejja li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd aktar ma hemm salvazzjoni għax taħt is-sema m'hawnx isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ikun imbierek isem il-mulej. Ikun imbierek isem il-mulej. Faħru għaddejja tal-mulej. Faħru isem il-mulej. Min issa u għal-dejjem. Ikun imbierek isem il-mulej. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun imfaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej. Is-sebħ tiegħu il-fuq mismewwiet. Ikun imbierek isem il-mulej. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li l-isfel ħares fuq ismewwiet u fuq l-ard. Ikun imbierek isem il-mulej. Imbierek ismek qaddis u msebbaħ ta' min ifaħru wisq u jolliħ għal dejjem.
Il-bulej u ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien ir-rajja marru jaġġlu lejn Betlehem u sabu l-Marija u Ġuseppi u t-tarbija minduda f'maxtura. Kif raw dan għarfu b'kull ma kien intqallilhom dwar din it-tarbija. U kull min semaħħom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet iżżomm sewwa f'qalba dan kollu u kienet toqgħod taħseb fuqu bejnha u bejn ruħha. Imbagħad ir-rajja reġgħu lura isebħu u jfaħħru lil Alla għal dak kollu li kienu raw u semmu bħalma kien intqalilhom. Meta wasal it-8 jum li fih kellhom jaħtnu t-tifel, taw l-isem ta' Ġesu kif kien issemma mill-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tawħ l-isem ta' Ġesu. Hekk rajna fl-Evanġelju skont San Luqa u dan ifakkarna f'dak li l-Anġlu Gabriel kien qal lil Marija meta qalilha ara inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u issemmuh Ġesu. L-istess kien qal ukoll lil Ġuseppi, l-Anġlu Gabriel, meta kien qallu għal Marija se jkollha iben u inti semmih Ġesu. Nindunaw għalhekk li l-isem ta' Ġesu ma kienx magħżul la minn Marija u lanqas minn Ġuseppi, imma kien magħżul minn Alla. U għalhekk huma kif rajna fl-Evanġelju tawh l-isem ta' Ġesu l-isem magħżul minn Alla. Ma xi jfisser l-isem Ġesu? L-isem Ġesu jfisser Alla li salva. Dan hu is-Salvatur. Ifakkarna f'dak li l-Anġlu stess kien qal lil Ġuseppi meta qallu li jismu Ġesu u qallu għax hu isalva il-poplu tiegħu minn dnubietom. Mela Ġesu u Alla li salva. U dan joħroġ ċar ħafna mbagħad fl-Atti tal-Apostli meta Pietru flimkien mal-Apostli kienu qegħdin jagħmlu il-mirakli u jgħalmu li Ġesu ħaj qed ngħid warejt il-50 u tefgħu il-ħabs u mbagħad ġabuhom quddiem ix-xjuħ u l-kittieba tal-poplu u qalulhom intom bliema qawwa jew f'isem min għamiltuh dan. U kif smajna fl-Evanġelju Pietru jgħid bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, dak li huma salbu u li Alla kien qajmu mill-imwiet. U jgħid Pietru f'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor moti lil bnedmin li bih għandna nkunu salvi. Jgħid wkoll l-Apostlu Pawlu meta fl-ittra tiegħu il-Filippin jgħid fuq Ġesu Alla żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema fl-art u f'iħlat il-ħlejjaq kollha jinżlu għall-qob tiegħhom u kull sin jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Xi fisser Ġesu li salvana? Ifisser ħafna lina, ċaħna l-koll midinbin, u meta narfu n-nuqqasijiet u d-dnubiet tagħna, aħna jiddispjaċina u dawn l-inna jimlewna bidwejja. Imma nafu li Ġesu jsalvana minnhom. Ġesu huwa dak li joħroġna
mid-dnubit tagħna għax jaħfirilna d-dnubit tagħna u joħroġna minn dak li hu ħażin biex nistgħu ngħixu tassew b'mod tajjeb bħala nies salvati minnu. U għalhekk qatt m'għandu jkollna f'qalbna il-qtieħ ta' qalb u d-disperazzjoni għax aħna nemmnu f'Ġesu li salvana, Ġesu is-Salvatur tagħna. U l-isem ta' Ġesu għandu qawwa fit-talb. Dan Ġesu qala lid-dixxipli tiegħu meta qalilhom tassew ngħidilkom kull ma titolbu lil Missier f'ismi huwa jagħtihulkom. U jerġa' jirrepetiha, huwa jagħtihulkom. Itolbu lil Missier f'ismi. U jgħid biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Aħna meta nitolbu f'isem Ġesu qed nitolbu kif qalilna Ġesu nnifsu u l-ferħ tagħna jkun sħiħ. Din id-devozzjoni lejn l-isem ta' Ġesu hija devozzjoni antika, kienu mexxew ħafna l-Franġiskani, imbagħad marbuta ħafna wkoll ma' San Bernardino ta' Siena, illi kien ħoloq dik l-emblema li naraw kemm il-darba u hawnhekk anke fil-kappella tagħna IHS fin-nofs tax-xemx bir-raġġi ħirġin, jiġifieri minn Ġesu ħirġin ir-raġġi tax-xemx. U snin wara mbagħad Sant'Ignazju ta' Loyola għażilha din bħala l-emblema tal-Ġeżwiti. Hija IHS il għaliex dawk huma l-ewwel tliet ittri bil-Griek ta' l-isem Ġesu. Fatt illum narawha wkoll fil-emblema ta' Papa Franġisku li hu Ġeżwita proprju fin-nofs. U tfakkarna proprju fl-isem ta' Ġesu, Ġesu is-Salvatur. Jew nitolbuh illum il-mulej biex aħna jkollna dejjem din il-qima lejn l-isem imqaddes tiegħu u mpattu wkoll għal meta dan ikun imkasbar u nitolbuh meta l-ismu l-kelma Ġesu li niftakru hu s-Salvatur tagħna li salvana, is-Salvatur ta' kull wieħed u waħda minna. Jew irresqu issa it-talb tagħna lil Alla fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li dejjem ikonna il-qima lejn l-isem imqaddes tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li narfuk dejjem mulej bħala is-Salvatur tagħna li teħlisna minn dnubietna biex nistgħu ngħixu ħajja maquda miegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll l-kura barra minn Malta. Nitolbuk speċjalment ukoll għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma rikoverati mill-virus bħalissa tal-COVID-19 jew inkella qegħdin kwarantina hemm numru kbir ta' nies u xekk. Speċjalment dawk li huma waħedhom u li qed iġorru anki l-peace ta' dawn il-ġranet waħedhom biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex inkomplu nieħdu b'responsabbiltà il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa it-talb li qegħdin nersulek illum f'isem Ġesu u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek.
bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla Missier li tista' kollox, fl-isem ta' Ġesu ilqa' dawn l-offerti tagħna. Għax aħna għandna qalbna qawwija li dak kollu li nitolbuk f'ismu aħna żgur li naqilgħuh minn għandek li fit-tieba kbira tiegħu wedna l-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għax inti dawwalt il-ġnus meta urejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut intfejjaqna bis-seb ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġi mal-arkanġli matroni mad-dominazzjonijiet ma' teha kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu ninnu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu minn dal-ħobs u nixorbu minn dal-kalċi inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn għamma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammeli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, wara daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment,
nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej fiħnina tiegħek għamel b'dawn il-misteri qaddisa nagħtu ġieħ u qima xierqa lil Mulej Ġesu. Għax inti trid li fl-isem tiegħu kulħadd jinżel għall-rkub u l-bnedmin kollha jkunu salvi. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fit-tifkira tal-isem ta' Ġesu nofru dan ir-Rożarju biex aħna jkollna dejjem qima lejn l-isem imqaddes tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġenera rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la danix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-welet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Jikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji ammen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minnar tal-infern. Kull ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum maħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna, ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna. Ħarisna minnar tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missielna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slimma lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik, lilek ingħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dewwar lejna dak l-għajnien tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbidrek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mena taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddeja tiegħek mulejjanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preca. Itlob għalina. Beato Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Addeoda Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus saħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Parus kas-ismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.